Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borch ħabbar li l-prijorità ta' Malta fil-Kunsill tal-Ewropa bejn Mejju u Novembru tas-sena d-dieħla se tkun dik taż-żgħażagħ. U kien qed jitkellem fil-Parlament kif bdew jiġu diskussi l-estimi tal-Baġit 2025. Bl-ewwel wieħed ikun propju dak taħt ir-responsabilità tiegħu. Dr. Borch qal kif f'dan il-perjodu Malta se tospita laqgħa tal-Ministri taż-żgħażagħ li se ssir għall-ewwel darba wara 13-il sena. Il-Ministru Borch sostna li din is-sena kienet waħda storika l-affarijiet barranin f'pajjiżna, kif Malta servit it-tieni sena fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u kellha l-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borch semma kif is-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken iddeskriva lil Malta bħala aġent onest tal-paċi. Dwar il-Presidenza tal-OSCE, il-Ministru Borch sostna li tul din is-sena kellu laqgħat ma' mexxija mill-pajjiżi membri stati u spjega kif fil-bidu ta' xahar id-dieħel Malta se tospita s-summit tal-Ministri ta' din l-organizzazzjoni. Il-laqgħa nżommuha f'pajjiżna ikunu mistiedna is-56 pajjiż ieħor sabiex nipprattikaw it-twemmin tagħna favur dialogu u kunsens minflok il-konfrontazzjoni u il-mibeda. Se tkun opportunità din sabiex inkomplu nsaħħu r-reputazzjoni ta' pajjiżna fost pajjiżi l-bogħod minna li rari jkollna opportunità niddialogaw magħhom. Dwar il-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda, Deputat Prim Ministru saħaq li pajjiżna kompla iwassal il-messaġġ għall-paċi. U enfasizza li Malta se taħdem biex toffri s-servizz tagħha fil-Kunsill ta' Drittijiet tal-Bniedem bejn l-2032 u l-2034 waqt li se ssir ħidma biex pajjiżna jerġa' jkollu siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà bejn l-2045 u l-2046.